Kienu 5 snin ta' għaqda, progress u riżultati. Sfidi kien hemm, waħda ikbar mill-oħra. Imma bil-kuraġġ u l-leadership tal-Prim Ministru tagħna ħriġna minn kull sfida bl-unuri, with flying colours. Kien b'dan il-mod li l-eks Kummissarju Ewropew u eks Ministru Laburista Carmenu Vella iddeskriva il-5 snin tal-Prim Ministru Robert Abela f'attività politika f'Raħal Ġdid. Fid-diskors tiegħu, il-Perit Vella spjega li huwa ħadem taħt il-Prim Ministri Laburisti kollha li saħħaħ fih il-valur soċjalist. Xi ħaġa li anka deret taħt il-Prim Ministru Abela li f'dawn il-5 snin deret aktar biċċar ir-ruħ soċjali tiegħu. Mhux talli sab il-miżuri soċjali u baqa' jżid fuqhom, imma saħansietra ma xebax idaħħal miżuri soċjali ġodda waħda fuq l-oħra. Kenna 5 budgets, wieħed aqwa bil-ieħor, il-budget ta' din is-sena fejn qatt rajna bħalu ġewwa Malta. Fuq l-istess ton tkellmet iż-żagħżugħa gradwata mill-liġi Trizjen Oliva. Hawn hija spjegat li l-Prim Ministru Robert Abela dejjem kien viċin in-nies fejn tawwiden lil kulħadd biex imbagħad uża il-politika bħala għodda li tajn lil Maltin u lil Lawċin. Dejjem iħares lejn in-nies b'rispett u b'umiltà. Ma jimpurtax s'pożizzjoni jew sfond għandek qatt ma kien jinjorak jew jitnaffar. Huwa raġel li tassew jemmen fil-qawwa tal-ħidma għan-nies u li l-politika għandha tkun għodda biex in-nies jgħixu ħajja aħjar. Fid-diskors tagħha Oliva li fil-ġimgħat li ġejjin se tigradwa bħala notar, irrakkuntat l-istorja tagħha kif minn tifla bint il-ħaddiem mill-Kottonera ingħaqdet mal-familja Laburista li tħaddan il-valuri tantoss, il-valuri soċjalisti. Grazzi Partit Laburista li minkejja li jien bint il-ħaddiem dan il-partit tani kull opportunità possibbli biex ma naqaqat lura. Anzi, għeni biex nibqa' nimxi l-qudiem